اوكي مela ħanaqraw salm. ħanaqraw salm 103 minnu mitla ta' salmi nasab diġà għanduna x'tip ta' salmu da. Salm 103 ta' David. Bierek Oruħ tiegħi lis-sit. U kull ma huwa ġewwa fija bierek lil ismu qaddis. Bierek Oruħ tiegħi lis-sit. U tinsiex il-benefiċċji kollha tiegħu. Li jaħfer l-inikwità kollha tiegħek. Li jfejjaq il-mart kollu tiegħek. Li jifdi mill-ħofra lil ħajtek. Li jinkurunak bl-imħabba fidila u l-ħniniet. Li jissodisfa sninek b'ħwejx tajba. Biex hekk żożitek hija mġedda bħall-lajkla. Jagħmel opri tajba s-sit u ġudizzja għal dawk kollha oppressati. Għarraf traqatu lil Mosè lillu li tiżrel l-atti tiegħu. Kumpassjonali u grazzjuż is-sit. Idum biex irrabja u abbondanti fl-imħabba fidila. Mhux dejjem se jissielet magħna u mhux għal dejjem se jżomm ir-rabja tiegħu. Mhux skont nubietna tratta magħna u mhux skont l-inikwitajiet tagħna irrikompensana. Għax daqskemm huma għoljien ismewwiet fuq l-art, hekk kbira l-imħabba fidila tiegħu lejn dawk li jibżgħu minnu. Daqskemm il-vant u anbiegħet mill-punent, daqshekk bogħod neħħa minna it-trasgressjonijiet tagħna. Bħalma jħen missier għal uliedu hekk iħen is-sit għal dawk li jibżgħu minnu. Għax hu nnifsu jaf il-forma tagħna. Jiftakar illi sempliċi trabbaħna. Inkwantu bniedem bħal ħaxix u majjiemu, bħal fjura tal-għalqa hekk jiffjorixxi. Meta r-riħ ikun għadda minn fuqha mhix aktar. U ma jirrikonoxxijiex iżjed posta. Iżda l-imħabba fid-dila tas-sit hija minn dejjem u għal dejjem fuq dawk li jibżgħu minnu. U l-ħaq tiegħu lill-uliet l-uliet, l-dawk li jżommu l-patt tiegħu u lil dawk li jiftakru fil-preċetti tiegħu biex jagħmluha. Is-sit fis-smewwiet istabbilixxa t-tron tiegħu u saltnatu fuq kollox taħkem. Bierku l-sit intom l-anġli tiegħu setanin fil-qawwa li tagħmlu kelmtu u tobdu l-leħen ta' kelmtu. Bierku l-sit intom il-koll l-eżerċti tiegħu, intom is-serfuh billi tagħmlu r-rieda tiegħu. Bierku l-sit intom xogħlijiet kollha tiegħu fil-postijiet kollha tad-dominju tiegħu. Bierek Oruħ tiegħi lis-sit. Qalbna u missier titaxxaq meta naqraw dal-kliem ta' dak l-għannej ħelu tiegħek li inti qajjimt f'Iżrael, David, is-serf tiegħek illi għannilek u ħdiek u mexa mill-qrib miegħek. Grazzi missier tal-nistgħu nduru lura għal dawn l-għanjiet, it-talbiet illi huma immortali. Il għaliex bihom aħna infusna nistgħu nkunu elevati lejk u nerfgħu qlubna lejk għaliex nafu li jinteresat lejna u trattajt magħna mhux skont ħtijietna, ma skont il-kobor tal-ħniena fidila tiegħek lejna. Grazzi missier tal-li qiegħed taħdem fostna fil-familji tagħna. Nitolbuk mulaj biex tkompli tagħtina l-biża' tiegħek. Tikkoltivaħ fina ħalli il-ħajja tagħna tkun waħda rikka, sinjura quddiemek. Tolbuk biex il-kol kemm aħna nkunu imbierka hekk kif nisimgħu spjegazzjoni sempliċi ta' dan is-salm imbierek. Amen. Għajdu la ħaġa. Ġilit għajdu ma xi ħadd jitkellem waħdu. Kif tikkonsidra forsi daqsxejn komiku tibda tħabbih jew forsi titwarrab daqsxejn minnu tifhem taħarbu għaliex kuku. Imma x'intu toqgħod tikkonsidra
مiex idea ħażina. Għaw nies ikellmu l-klib, jiena ħinkollu għattu stieħ ħinkollu nkellmu, għaw min ikellem il-pjanti. X'inhi dil ħaġa illi nkellmu lil nfusna? Forsi mhijiex daqshekk rikonoxxuta, imma l-Bibja ħanajdlek tirrikmanda ħafna, tirrikmanda u jiena forsi ma nkellimx li nnifsi bil-bleħni jinstema', però kemm il-darba ngħid fis-sigret, Pawl, minn hemm, m'għandix aptit. Pawl qed ngħidlek minn hemm. Għandek xogħol x'tagħmel, x'inhu xogħli? Ejja taf x'inhu xogħolok. Li tbitter li tgħallem, le. Xogħli huwa nfaħħar il-mulej. Għalhekk nesisti. Biex nfaħħar il-mulej. U David jafa din u jiftaħ din is-simfonija sabiħa. Salmi 3 bierak u ruħ tiegħi lis-sit. Qed jindirizza li hu nnifsu u kull ma huwa ġewwa fija ħajbierek lill-ismu qaddis. Meta konsidraw l-Alla. Alla l-Etern, Alla li huwa qaddis, elevat, maqtuħ f'kategorija għalih, Alla li huwa purità, li huwa mħabba safja. Le, mhijiex ħaġa spissjata li inti titkellem lek innifsek, tinkoraġġixxi lek innifsek, tqanqal tixpruna lek innifsek, tnigges lek innifsek sabiex dal-privileġġjoli li aħna nfaħru l-mulej attwalment inwettquh illi allura bix-xieraq illi nikkmanda li nnifsi għal din l-ogħla attività immaġinabbli. X'inhi l-ogħla attività li nistgħu nagħmlu? Nies forsi jekk nieħdu daqsxejn ta' stħarriġa, ċensiment, forsi jagħtuna ideat diversi. Imma skont il-Bibja, l-ogħla attività hija li ħanna nfaħru lill-Alla, li nirkonoxxuh, narfuh bħala l-alfa u l-omega, u allura dan huwa proponiment eċċellenti. Kull ma huwa ġewwa fija, il-kuxjenza tiegħi, il-qalb tiegħi, ir-ruħ tiegħi, l-imsaren tiegħi, l-aħmi kollu, moħħi, l-intelligenza tiegħi, il-memorja tiegħi. Kull ma hu ġo fija, kull ma jagħmilni jien irrid nikkoordinah sabiex l-Alla nagħtih ta' l-innu ta' tifħir kontinu. Darba smajt storja dwar konduttur ta' orkestra famuż minn għalija Sir Arthur Rubinstein kien, illi kien qiegħed jikkonduċi sinfonija minn għalija ta' Mozart. U allura is-sinfonija kien hemm xi wħud bil-plattini, bit-trumbuni, bil-pjanu, kulħadd kellu l-istrument tiegħu. U f'nofs l-orkestra kien hemm wieħed kellu piccolo. Strument żgħir, isu flawt żgħir u f'sija u kwart kull ma kellu jdoqqu xi 3 darbit biss. U da qal u s-sajjira bjew minn ħajra u hekk qiegħed għal xejn. Allura nnesa kollox u x'in suppost daq nota waħda ma daqqiex. Rubinstein waqqafu, iqfu. Ħassu nixru x'in x'ġara. Fejnu l-piccolo, fejnu tal-piccolo qal. Tifhem. Alla jrid sinfonija sħiħa. Jiena piccolo, anzi piccolino. Ma Alla jrid in-nota tiegħi. Għax ħaqqielu. U allura David il-proponiment tiegħu wieħed eċċellenti. Illi l-qima tagħna koordinata u imqanqla u minn hemm. Ferfer ġwenħajk ħalli tibda tagħni l-mulej. Jiena xi nistenbaħ filgħodu u mbagħad nitla' nsaqqa fuq il-bejt. U nisma' l-bilbla jew il-fenewwa diġà qegħdin jgħannu lill-Alla. U s-serduq diġà qed jidden biex jirrikonoxxi lill-ħalliq tiegħu u allura jien kemm jien għażien u għadni lura. Vera? Alla jrid minn għandna dik il-qima mhux robotika, imma bil-fakultajiet kollha tagħna maqbuda u elevati l fuq li tbierek u ruħ tiegħi lis-sit. Tbierek hija kelma ġenerika, tiġbor fiha ħafna ideat, ġifieri li tirrikonoxxih l-Alla, li titkellem sew dwaru, li tistaqarru, li tagħtih qima, issebħu, tadurah, tinżel għal kubtejk qudiemu,
f'kelma waħda tikglorifikaħ. Bierek u ruħ tiegħi lill-Mulej u jagħtina raġuni għalfejn għandi nbierku, bierek u ruħ tiegħi lis-sit u tinsiex il-benefiċċji kollha tiegħu. Alla huwa s-sors lajn perenni li minn għandu nirċievu u nirċievu u nibqgħu nirċievu. Alla huwa il-filantropu s-suprem. Ġilli nisimgħu dwar xi ħadd li ta' €1,000,000 biex jgħin l-isptar ta' tfal. U ngħidu filantropu vera. Alla huwa l-filantropu s-suprem illi kontinwament jagħmilna l-ġid, tellgħanna x-xemx tiegħu. Jibgħat ix-xita, illi bissna, vera, iżomna b'saħħitna. Illi jagħti fuq li jagħti, għax mill-milja tiegħu jgħidilna Ġwanni, mill-milja ta' Ġesu Kristu, irċivejna l-koll grazzja kontra grazzja. Grazzja li tieħu post grazzja oħra, li tibqa' tieħu post il-grazzja tiegħu interminabbli illi ma taqgħat. Il-ħajja Kristjana allura mhijiex kwistjoni x'senati lill-Alla. Imma aktarx nirrikonoxxi kemm qed nirċievi minn għand Alla rċivejt u nibqa' nirċievi. Illi Alla ħalaqna biex inkunu reċipjenti, ħalli nuru l-bontà u l-erf u l-qawwa u l-imħabba u l-ħniena tiegħu esebiti għal xulxin. Illi nwessaw qalbna din hija l-ħajja Kristjana. Illi nwessaw qalbna biex nirċievu l-grazzja ta' Alla għax Alla huwa d-donatur il-kbir. Alla huwa d-donatur il-kbir. U aħna rridu narfu kemm aħna riċevituri kbar minn għandu. Riċevituri kbar. Li nagħmlu servej allura jew speċi ta' studju, investigazzjoni biex naraw u neżaminaw sewwa kemm attwalment qegħdin nirċievu minn Alla. Għaliex li nirċievu u minn għalina dana huwa kollu mertu tagħna u l-isforz tagħna u l-ħidma tagħna u s-sara tagħna, inkun qegħdin nagħmlu żball serju. Irridu narfu l-istravaganza t'Alla, il-benefiċċji tiegħu, il-ġenerożità tremenda tiegħu lejna. Ġenerożità tremenda minn għand il-ħallieq tagħna li sar ukoll is-Salvatur tagħna. David allura jiddetermina illi ibierek lis-sit. U hekk jagħmel. U allura jiġbor għal konsiderazzjoni tagħna dil-kornukopja ħansejħilha jiena. Kornukopja ta' parkiet illi inixxu kollha mill-imħabba u tjieba divina. Issa jekk tgħoddhom forsi ssib xi 8, tajjeb? Darba mill eżerċizzju jiena imqanqal minn das-salm u għad 8 u hemm iżjed il-Bibja tkompli titkellem dwar il-barkit tiegħu. U bdejt nagħmel dal-eżerċizzju. Tajjeb, u bdejt nimla foolscap, it-tieni foolscap, it-tielet foolscap, sakemm għamilt lista ta' xi 200 barka minn għand Alla. U waqaft, forsi żbaljajt il-waqaft, forsi kien messni l-inkompli inżida ħalli mbagħad nilbisha bħal ħannieqa ġiżrana ma' onqi ħalli niftaħar biha. Għax Alla huwa d-donatur il-kbir, Alla li jagħtini kontinwament. U għalhekk kantajna din l-għanja, meta kontra l-ħalel tikkumbatti int. Meta mingħajr saħħa taħtom tkun intfint, qod mal-ħaj barkietek. Ibda. Barka numru 1, barka numru 2, 3, 4, qoddhom. U tiskanta x'tak u x'għadu jrid jagħtik. Għaliex Alla mhux bistana imma iwedna li ħajkompli jagħtina. Pereżempju, illi ħajtini ġisem immortali, sabiħ, ġisem glorjuż jiġbal ta' Kristu. Il-ħajtini li nammar fis-smewi ġodda u ġdida li huwa joħloq għal ġusti tiegħu. Dawn huma kollha meta aħna narfuhom dal-barkiet u nożżuhom u nkunu rikonoxxenti li Alla għalihom, di tkun l-aqwa mediċina. Ifhmuni sewwa, l-aqwa mediċina kontra kull valenu spiritwali. Hemm ċertu vizzi ħansejħilhom hekk, illi huma valenu li jeqirduk u joqtluk. Per eżempju, meta inti tgerger. Meta inti tgerger, vera, hemmhekk qiegħed flok ma qed tkun grat li Alla, qiegħed bħalli kieku
Għaz biss qed tirrealizza. Għaliex tgergir għax m'intix tod barkietek. Għaliex inti skontent għal darba għax m'intix tod barkietek. Għaliex inti għajjura ħaddieħor tafa risposta għax m'intix tod barkietek. Għaliex inti rejb u tixtieq għax m'intix tod barkietek. Kieku tinduna kemm inti bħala Kristjan kemm inti ta' bilħaq Sinjur. Għaliex inti għandek dak ir-risentiment ġifi qed iżżomm fil-gomma l ħaddieħor għax m'intix tod barkietek. David hawnhekk qed jagħtina ħansejħulek riċetta biex il-qalb tagħna tkun elevata. Biex nibdew nesperjenzaw minn issa il-ġenna avolja għadna ma tħallniex fiha. Bierek il-Mulej Orħtiel. Għaliex u jibda isemmi il-barkiet. Jekk ikollok tagħmlu dal-eżerċizzju u qatt ma qrajt das-salm, xi tkun l-ewwel barka li semmi? Għal David ma kienx diffiċli. L-ewwel barka li hija pedamentali, hija sservi bħala pedament għall-eżistenza kollha tagħna hija li aħna ngawdu l-maħfra minn Alla. Dik hija l-ħaġa inkredibbli li Alla għamel magħna vers 3 jibda biex isemmi li jaħfer l-inikwità kollha tiegħek. Alla jaħfrinna il-ħażen u d-dnubiet kollha tagħna. Mhux nofshom, mhux 3 kwarti kollha, jaħfer id-dnubiet kollha. Hija xi ħaġa inkredibbli li lilna dut patetiku, tradituri u xewwiexa kontrih kontra dak li ħalaqna. Aħna li l-libnu bżaqnilu f'wiċċu u waqadna l-pon kontrih. Alla jgħidilna antum il-liberati. Maħfurin. Xbarka tremenda. Xbarka inkredibbli li Alla jestendilna x-xettru tiegħu u flok ma jikkondannana jirċevina f'ħdanu. Missier il-ħali, il-missier il-ħali, it-tifel vili u tost illi jirritornandu il-missier ma qallux is-sanini nini, mhux hekk tgħid ħadd tiġi għandi laqgħu, libsu ċurket, taħ libsa ġdida, orq f'saqajh, għamillu parti. Dan huwa Alla tagħna. Alla li jaħfer bl-irfus, Alla li jaħfer kompletament fid-dnubietom, uħtijietom ma niftakarx aktar dak huwa l-patt illi Alla għamel magħna permezz ta' Ġesu Kristu. Illi fid-dnubietna uħtijietna Alla li ma jistax jinsa. Ma ok jgħidilna b'mod figurattiv ma niftakarx aktar fiħtietom. Ġifieri, il-reati tagħna, id-diżubbidjenza tagħna, Alla mhux se jerġa' jqajjimha kontrina. Mhux se jerġa' iperprilna fuq wiċċna l-lista tad-dnubiet li aħna għamilna kontrih. Dik hija l-maħfra minn Alla, dik kanċella dejn inkalkolabbli. Daqs kemm il-lista ta' barkiet tista' tiġi bla tmiem, daqshekk ieħor id-dejn tiegħek kontra l bla tmiem. Imma Alla jikkanċellah. Għal dawk li jirrikorru għandu permezz ta' Ġesu Kristu, il-ħaruf tal li jneħħi d-dnub tad-dinja u allura tiegħi għax jimparti mid-dinja. Alla qed jistieden morru għand Ġesu għax għandu il-maħfra u għal-propizjazzjoni għal dnubietna. U dak li b'sakrifiċċju wieħed darba għal dejjem neħħa d-dnubiet tal-poplu tiegħu. Neħħihom kif tkellimna l-biera, għal din raġuni derbin Alla biex ineħħi d-dnubietna, neħħihom. Għad għandek dubju u mhux imneħħi minn fuqek jew le? Għalfejn qiegħed tittiżonora l-Alla. Jekk qed tgħid il-neħħa d-dnubiet neħħihom għadhom xem. Din hija l-maħfra minn għandu li ħallna minn dnubiet, bħal kieku dnubiet kienu ktajjen li ma stajna nagħmlu xejn, li qegħdin ixekkluna u Alla ħallna tagħna l-libertà minnhom. Alla li difen f'qiegħ il-baħar ħtijietna kollha. Bħalma jgħid f'Iżajija għalkemm dnubietkom huma ħomor bħall-iskarlat. Bħas-silġ nġibhom. U ekku bid-dem tal-ħaruf il-ħtijiet tagħna huma kollha ikkanċellati. Għalkemm dnubietkom huma ħomor nar bħas-suf abjad nġibhom. Niftakar meta kont żgħir ġieli kont nara li l-nies iġiżżu n-naċ,
il-ġezza tan-naċ is-suf meta l-ġizza jkun fiha t-tiben u d-demel mwaħħal magħha u tkun tqażżek din il-ġezza tgħid din armija. Imma le kienu jaħsluha. Kienu jaħsluha jdumu jorku u malli dawti waa xi ġmiel. Għallek ġib il-ħtijiet tagħna jikkanċellhom. Ġibhom bojt bħassil. Ġini għall-barka primarja li David jenfasizza anke f'vers 12 daqskemm il-vant u għambiet mill-punent daqshekk bot neħħa it-trasgressjonijiet tagħna. Alla jixtieq minna ħaġa. Illi meta nistaqsuna, imma intom bla dubju tajt iva. Bil-mertu ta' Ġesu Kristu jien għandi dritt għall-ġenna. Walla ma l-ħan nifsta ħajti se jilqani fil-preżenza tiegħu għax jiena qaddis qudiemu. Kif sef qaddis? Bid-demm imxerred ta' Ġesu Kristu. Daqskemm il-vant u għambiet mill-punent, daqshekk ieħor neħħa it-trasgressjonijiet tagħna. F'Iżajja jgħid jien iva jien qed jgħid. Mhux ħadd ieħor, mhux il-psikologu, mhux il-qassis, mhux l-espert li jneħħilek dnubietek, jien, iva jien, li nħassar it-trasgressjonijiet tiegħek minħabba fija, ġiqallu nur ta' ismu, u jien mhux se niftakar fid-dnubietek. Tilqa' ħadd il-weda għalik. Jekk trid tibda tagħmel lista sinifikanti tal-barkiet minn Alla, di tkun l-ewwel waħda. Illi inti tkun perswas illi minħabba Ġesu Kristu, minħabba il-mewt tiegħu fuq il-Kalvarju, għandek il-maħfra ċerta minn Alla. Tibqax xettiku, tibqax dubjuż, qed ittertaq il-qalbek. Ilqa id-don b'xejn minn Alla għax il-ħlas tad-dnub tafu x'inhu l-mewt. Imma lotja b'xejn Alla hija l-ħajja ta' dejjem permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. David f'salmi ieħor jgħid imbierek għal il-bniedem illi l-mulej ma jgħodlu ebda dnub kontri. Kif jista' ma jgħodx dnub kontri jekk Alla huwa ġust? Għax dnubiet huma msambrin mas-salib. Msambrin mas-salib. Ġesu qelbhom. Ja maħfra totali, ja maħfra ċerta, u allura iva. Jien għawet minn dawk l-imberkin talla. Ġwanni jiktbilna u jgħidilna qed nikbilkom u li tiżżar għax dnubietkom huma maħfura maħabba f'ismu. Il-membri kollha tal-knejjes kollha ta' Kristu mad-dinja kollha huma nies li dnubiethom huma maħfura. Dnubiethom huma ikkanċellati. Emmina dil-weda, emmina! Aqbad għalik innifsek u għajt jien maħfur. Jien maħfur. Kolossin 2:13 jgħidilna li Ġesu ikkanċella l-kont tad-dejn kontrina. Kellna kont enormi, Ġesu qabdu dak il-kont, qattaw u tafaw fin-nar. M'għadux eżisti. Maħfurin. Il-fidili m'għadhomx debituri malla. Le, m'għandix dejn x'intih il-Alla. M'għandix dejn xi ħallas lura x'niskont għaliex il Ġesu bis-saħħa tiegħu ħafrinna. Kif qatt nistgħu ninsew din il-grazzja insuperabbli. Li Alla sabna maħmuġin naddafna. Li Alla sabna ħatjin u ħafrinna. Anke issa li aħna mill-qwejn fil-familja tiegħu, Alla jkompli jfawwar il-miżerikordja tiegħu, il-kumpassjoni tiegħu tibqa' taslinna ġurnata wara ġurnata, sija wara sija, mument wara mument. Mingħajr il-ħnija Alla aħna spiċċuti. Aħna spiċċuti. Mebda tama għalina. Imma versa xejdinna David, mhux skont nubietna tratta magħna Alla. Mhux skont nubietna. Kif skont nubietna? Fil-ħabs għall-eternità. Mhux skont nubietna tratta magħna u mhux skont l-inikwitajiet tagħna irrikompensana. F.F. Bruce kien skular tal-Bibja u għalhekk m'għandux għalfejn jkun F.F. Bruce, kull Kristjan jafa din, imma simgħuha. L-Evanġelju huwa messaġġ ta' maħfra. Ma jistax ikun mod ieħor għax Alla huwa Alla dispost biex jaħfer. U mistenni allura illi n-nies li jirċievu il-maħfra offruta fl-Evanġelju, dawk li sejħulu missierhom jesebixxu l-karattru tiegħu u jkun u juru atteġġjament ta' maħfra ħadd ieħor. Il-Kristjan jaħfer, il-maħfur jaħfer. Jekk isiba diffiċli bħala Kristjan biex taħfer, ngħidlek x'inhi raġuni. Hija raġuni ovvja.
Jekk isibha diffiċli biex taħfer ħadd ieħor, ifisser li inti għadek dubjus Alla ħafirlik xew le. Imma jekk inti ċertissimu li inti maħfur, l-offiżi kollha tan-nies x'inhuma ħdejn l-offiżi tiegħek li inti wettaqt kontra Alla. Ġesu jgħidilna irċivejtu b'xejn, u allura għatu b'xejn. Għatu b'xejn. Min huwa ċert li huwa maħfur ħajsiba barka faċli illi jaħfer il-ħadd ieħor. It-tieni barka illi David isemmi vers 3 jgħid illi ifejja il-mart kollu tiegħek. Ifejja il-mart kollu tiegħek. Meta jnieħu kuljum nieħu il-pilloli. X'jiġifieri? Ifejja il-mart kollu tiegħek. Għandkom xi appuntament l-isptarek jew ifejja il-mart kollu tiegħek. Law net qed iwedna illi finalment se jkollna ġisem immortali sabiħ u perfezzjonat fil-qawmien. Il-Kristjan huwa raġel jew mara ta' tama. Ta' tama. Jemmen li la darba Alla tagħna diġà u tagħna b'mod abbondanti. Allura għal Alla huwa faċli kompljatina. Kompljatina. U din waħda mill-barkiet li diġà qegħdin ngawduha Ġesu refa' il-mart tagħna, refaw diġà. Refaw diġà. Il-mewta tiegħu fuq is-salib tfisser li iva li r-ruħ tagħna hija mill-qwa quddiem Alla imma wkoll ġisem tagħna li bħalissa forsi għadna qegħdin imbagħtu bil-konsegwenzi tad-dnub frattant huwa verissimu li Alla ifejjaq il-mart kollu tagħna. Għaliex il-Bibja tiddikjara il-mejtin fi Kristu għad humu inkorruttibbli. U allura dik il-barka hija verissima. Barka oħra illi jeħles Alla jeħlisna mill-mewt eterna. Vers 4. Jifdi mill-ħofra lil ħajtek. Il-Kristjan jaf illi il-mewt mhix it-tmiem. Il-mewt hija l-bidu ta' eżistenza ta' ħajja aħjar, superjur. Ġesu jgħidilna tassew ngħidilkom u allura bekk nipprepara ruħi l-ħajja xi ħaġa straordinarja li ħataqlibni dil ħaġa. Meta Ġesu jgħid tassew ngħidilkom, qed jgħidilna ftħu widnejkom sew għax din ma titwemminx. Tassew ngħidilkom, jekk xi ħadd iżomm kelmti, qatt mu ħajara l-mewt. U tgħid, 15 ilu attendejt funerali jiena, x'jiġifieri qatt ma tara l-mewt. U qed nixjieħ u naf li ebatihom oħra ma nkunx għadni f'din id-dinja. Imma iva, jekk xi ħadd iżomm kelmti qatt mu ħajara l-mewt, għax il-mewt fiżika hija megħluba. Il-mewt spiritwali li tkun isseparat minn Alla, ikkundannat minnu, mifrut minnu għall-eternità. David bir-raġun jgħid li Alla jifdi mill-ħofra lil ħajtek. Aktar minn hekk, barka oħra Alla janina u jissodisfalna ruħna. Ruħna mhijiex qed tmut bil-ġuħ, mhijiex magħluba, le, jinkurunak bil-mħabba fidila u l-ħniniet, jinkurunana, jpoġġi kuruna tad-deb fuq rasna. U jgħidilna intom il-prinċipijiet tiegħi. Intom uliedi illi jagħmilna nies sultanin irjali qudiemu. Bħalma huwa s-sultan ta' Slaten Alla jilqa' lill-uliedu u le, Ġesu qalilna ma nsejħilkomx il-tiema. Niġi għandkom. Maħniex il-tiema, maħniex orfni. Alla jafna u jissodisfa lir-ruħna, ikkostitwina prinċipijiet qudiemu. Barka numru 5. Jgħidilna li Alla jipprovdilna ħtiġijietna. Jipprovdilna ħtiġijietna vers 5. Li jissodisfa sninek beħwejjeġ tajba. Hekk li żożitek hija mġedda bħal ikla. Għami meta naħseb jiena ngħid illi mindu tnissilt f'ġuf ommi sal-ġurnata qazza tal-lum 63 sena qatt ma naqasni xejn. Qatt. Għami kieku naqasni n-nifs għal-minuta ħankun fit-trabil kbir, ma qatt ma naqasni xejn. Qatt. Naf perswas illi il-jiem id-destinati għalija, il-jiem li Alla tani daw kollha se ngħixu qudiemu.
Alla jkompli provdilna, jissodisfa s-snin tagħna b'wieħx tajba, sostni omorna u jġeddidna spiritualment. Laħwa nkunu telliefa jekk dawn il-barkiet ma nożżuhomx u ma ngaġġawx f'dal-eżerċizzju. Nappellalkom għamluh id-dar u taraw kemm tistanu fil-fidi tagħkom. Illi tagħmel din-lista ta' barkiet qisu tagħmel daqsxejn accounting. Meta kelli xi 15 sena kont immur l-accounts u għamilt 15 tlaqt. Għax ma stajtx għalih l-accounts. Imma dan huwa eżerċizzju utli u tajjeb. Illi tagħmel accounts tal-xqiegħed jagħtik Alla u jkompli jagħtik. Iżjed. Alla jafna u jopera favur tagħna. Alla jafna. Jagħmel opri ġust is-sit u ġudizzji għal dawk li huma oppressati. U li jiedu fid-dinja huma oppressati, huma maħbuta, huma persegwitati, huma maqtula. U Alla jagħmel opri ġusti magħhom, favur tagħhom. Aktar minn hekk jikkomunika magħna. Alla jrid illi jkun hemm dik ir-relazzjoni, dik il-ħbiberija bejnietna. U għalhekk jgħidilna għarraf traqatu l-Mosè li lul Iżrael l-atti tiegħu. Alla li komunika magħna, Alla li tagħna ktieb qaddis illi fiha mir-rekordjat x'jixtieqna nkunu nafu. Illi nkunu nafu minn il-verità sħiħa illi tilliberana. Jekk Alla magħna allura, min jista' jkun kontra tagħna? Xi ħadd qal jien u Alla it-tnejn flimkien niffurmaw maġġoranza. U veru. Għaliex Alla kif qegħdin ngħidu huwa il-sors perenni ta' kull barka. Alla li jifhem u japprezza wkoll iċ-ċokon tagħna. Id-debolizzi umana tagħna. Aħna bnedmin. Maħniex Alla. Alla wieħed hemm. Aħna bnedmin. Meħudin mit-trapp. U fatti jgħid vers 14, għax hu nnifsu jaf il-forma tagħna. U stess iffurmana. Jaf il-forma tagħna u jiftakar li aħna sempliċi trapp. Allora jekk ma jkunx Alla dik it-tenerezza u dik is-simpatija x'futur għandna? Ma jinsiex ukoll li aħna transitorji hawnhekk għaddejjin. Ma nebda imperu permanenti hawnhekk. Inkwantu bniedem bħal ħaxix u ma jiemu, bħal fjura tal-għalqa, hekk jifjerixxi. Meta rieħ ikun għadda minn fuq mhijiex aktar u ma jirrikonoxxix iżgħat posta. Għad kontu fil-kampanja u taraw dik il-peprina sabiħek, jew l-lelluxa. Tgħaddi ġimgħa wara? M'għaddix hemm. Hekk għal bniedem. Walla jaf, għax għalhekk għamilna. U frattant imħabtu lejna hija eterna. Aħna kreaturi fuq dil-art ta' 4 tiem, imma mħabtu lejna hija eterna. U allura dik hija prova illi se ngħixu qudiemu għall-eternità. Għaliex? Vers 17. Imħabtu fidila hija minn dejjem u għal dejjem fuq dawk li bżgħu minnu. U l-ħaq tiegħu lill-uliet dawk li jżommu l-patt tiegħu u dawk li jiftakru fil-preċetti tiegħu sabiex jagħmluhom. Imma qegħdin tirrealizzaw l-imħabba tiegħu lejna la kellha bidu waqs ikollha tmiem. Hija xi ħaġa li muri fimha għax jien ngħid għalija. Jekk aktar ma nimmedita fuqha din, inħoss moħħi qiegħed jinqaleb. Alla imħabtu lejja għal kemm ma kontx neżisti kienet determinata mill-eternità u allura ħaddum għall-eternità. Kif nistgħu nbarqmu, kif nistgħu ngergru, kif nistgħu neqirdu meta nafu illi l-mħabba tagħna lejna hija definittiva, hija ċerta, però innotaw lejn min din l-imħabba eterna, lejn dawk li jżommu l-patt tiegħu. Lejn dawk li jiftakru fil-preċetti tiegħu. In-nies illi laqgħu fi qlubhom l-imħabba tagħna jingħarfu. Huma nies li jimxu fedelment ma' Alla u fedelment bil-pjaċir, bil-ferħ, bil-gost għax Alla huwa s-summum bonum tagħhom. Alla huwa l-ġabra ta' kull tajjeb għalihom.
المنانتي في السما حليفك وفوق الارض ما عندي شيء. الحات اللي هو بريتسيوس عليها. بركة أخرى قال له جراتسيوس موليده. جراتسيوس معنا الكل كيف يمشي معنا بجراتسيا فيرست مينا كومباسيونالي جي الله يوري مودريا معنا ميزيريكورديا حنينة كومباسيونالي وجراتسيوس السيت إدوم بشي الرابية وابوندانتي في المحبة فتيلة كتران في المحبة مش دايم سيسيلت معنا ومش هال دايم سيزوم الرابية تياو الله وديترمينات لهوة اللي يعطينا الأحيار مش بالفورس دكلو على أكتر كومدو علينا ولا وديترمينات اللي يحدم فينا الدوسية هينيا ومش نيسيسيريمنت كونفينينسا وناس بدنا نتعوى على ما يتنيش اللي كلش كونفينينتي كلش فوق التابيت الأحمر كلش فوق الروبيني مش هيك الحقيقة مالا شرطمنت يعطينا الأحيار إياه اللي احنا نكونوا نشبهوا للي بنجسوا الأحر باركة اللي دافيد يسمي على يبقى يحبنا يفرمالنا اللي لدربة حول البيزاتية أو قلوبنا هيبقى يوصلنا المحبة باتوالتي أو يا محبة بات الله حلفلنا الله ويدنا بويدا اللي ما تعاش مع الأرض اللي المحبة تيا ما تتهيج لورا كيف يعلموا شهود ويشتوا عيب فوق لسان الله اللي محبته يا تدبندي فوق كيف تجبروهك الله يعرف اللي احنا تراب وكوالونكو تايب اللي نعملوه بالقوة السبيرتو تياو فينا الله يحبنا ويبقى يحبنا جداس كام ومقولين السماوات فوق الارض اكي كبيرة المحبة في ديلتيا ولين داوك اللي يبسوا منه ايفا إيسا معتسين في المحبة الله إيسا تاك الخوت اللي يعيش في البحر ما تستاش تقرأه من الماء علاش اش يموت اكو قول احنا نيشو ونامرو في المحبة الله ومسير allura اللي يادر ويسمباتيزا معنا في القعدة ضعيفة تاعنا بحال ما يهان مسير قالوا ليدو اك هان نسيت قال داوك اللي يبسوا منه ها النوتا قال داوك اللي يبسوا منه قال دربورة قال داوك اللي يبسوا منه دافيد اتدستنجوي المحبة تيرنا تالا المحبة بارتيكولار وسبيشيالي تالا اللي توصل على السالفاتسيوني وعلى المغفرة الذنوبات واللي نكون هنعيشوا في البريزنسا تيا وعلى الاترنيتا هي قال داوك اللي يبسوا منه قال داوك اللي يبسوا منه الله يعطي دين المحبة سبيشيالي وسالفيفيكا هي دافيد قد يعمل ديستنسيوني النقبلي هونك فورسي شهود منكم تايدوا ما الله ليش ما يعطيش الاستاس للكل حد وانتعس للكل حد علاش عاو منه مليوناريو او منه قتب بالجوخ علاش عاو كريستياني تانت اليوم فيرا ايروي تالفيدي مباتم ناس اللي مرتف فيتشنهم بالبيبيا يبداو ينفعوا يتوفوا وجهك علاش عاو دين الديسباريتا دين الديفرنسا كلها علاش إذا نبرتندو اللي هو ايغاليتاريو اللي يترتب كل خات الاستاس اللي يعطي الكل حد الاستاس سنتاس وتوجيبها يا وحده وتوجيبها دوماتيكا وماش فيش تنفشل الله والسفران الله والسفران في 19 السيد في السماوات استبلش ترونتيا وسلطاته فوق كلش تحكم علاش عاو الفقراء والسنيوري علاش عاو الانتليجنتي وناس يسوم ما تانش انتليجنتي علاش منو موت منو ويهر منو قسطوس منو وكره من يعيش يومين ومن يعيش 105 سنين علاش ها السيد في السماوات استبلش الترون تياو لهوا الله والله احنا ما احناش الله والله يعمل اللي يعجبه بالخلق انتياو وبالهلاق تياو يعمل اللي يعجبه الكونفورت تاعنا هو اللي
Alla jaċċertana li kull ma jagħmlu sew. U kull ma jagħmlu iva għal foħrija tiegħu innifsu. Alla m'għandu bżonn ebda kumitat u ebda kumitat ma jagħtih parir. Allura huwa fuq it-tron, dak it-tron minnu irriġi l-affarijiet u ċ-ċirkostanzi kollha tagħna. Kif jgħid f'Salm 100 kunu għafu il-sit, innifsu Alla. Huwa hu li għamilna u mhux aħna lil nfusna. Għalhekk nixtiequ fil-gburija tagħna illi b'evoluzzjoni ġejna b'kombinazzjoni wara fejn wasalna. Alla żgħar, le, huwa hu li għamilna, mhux aħna lil nfusna. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. David jaraf illi għallu inti raġel għal qalbi. Il-David għak għallu, l-awtur ta' dassan. David oġbu jitratta miegħu hekk. Abdu mill-merħla ta' missieru ġassi, kien liżar fost ħutu kollha, tifhem. Sempliċi żagħżugħ jira n-naċ. Walla abdu l-dat-tifel u poġġi fuq it-tron ta' Izrael. Għalli, għax oġbu jagħmel hekk. Oġbu jagħmel hekk. Imma tinnotaw li fis-Salm qed jagħmel din lista ta' barkiet ma qallux għamiltni sinjur u għamilt ħajja komda, bħala sultan, xemm minn dan. David għaraf illi relazzjoni personali tiegħu malla toriġina u tnixxi mit-tron divin u smewwiti. U x'barkiet huma dawk? Barkiet ta' maħfra, ta' sosten, ta' għajnuna, ta' imħabba kontinua. Kif tajt ukoll Marija Ġesu illi tiftaħar bis-sovranità tal-Alla. U tajt illi Alla ferrex lis-supervi fl-ħsibijiet ta' qalbhom, niżżel il-potentati mit-tronijiet tagħhom u għalla l-umli bħalma għamel il-David u għallih mix-xejn għamlu sultan fuq pajjiż. Mela l-mġewħin biħwejx tajba u l-lonja batom lem battala. Għalix li l-imlin biħwejx tajba? Għalix li l-ek minn mġewwaħ stiednek biex poġġi mal-mejda tijaw? Għalix bħal David nistgħu ngħidu mejda ħejja li qudiem l-edawa tiegħi, rasi jidlikli biż-żejt. Għalix? Għax Alla huwa sovran. Alla hekk oġbu li jagħmel magħna. Din hija l-imħabba stupenda tiegħu. Alla huwa lajn ta' kull qudusija, ta' kull barka, ta' kull benesseri. Kif jgħid ġagbu fl-ittra tiegħu kull qotja tajba ġejja mill-loli mingħand il-missier tad-dwal. U din idu nirrikonoxxuha. Jien u għandi x'għandi għax irċivejtu mingħand Alla. Irċivejtu mingħand Alla. M'għandi xejn tajjeb li ma rċivejtux minn fuq. Ġwan il-Battista wkoll jgħid ħadd ma jista' jirċievi xejn tajjeb jekk ma jkunx mogħti lilu minn fuq. Aħseb ftit. Ħadd ma jista' jirċievi xejn tajjeb jekk ma jkunx mogħti lilu minn fuq. Ġwanni 3:27. David ovvjament seta' faċilment tawwa lill-lista tiegħu, imma l-idea tajjilna. L-idea hi li aħna nirreċtaw il-barkit Alla għalina nfusna, li ndommuhom, nagħmluhom ħannieqa waħda. Nistgħu nżidu li Alla fdien, Alla rrikonċiljana miegħu, tagħna l-ħajja eterna, għajjimna fi Kristu, għal-ħajja ġdida, tagħna l-Ispiritu tiegħu, qaddisna lih innifsu, adottana, issiġillana lih innifsu, għalna aċċess għal qudiem it-tron tal-grazzja tiegħu. Jisma' talbna, jipproteġina, iwennisna, ifarraġna, jqawwina, jagħtina wedi kbar u prezzjużi, ma jimsix il-patt tiegħu, iżomna sa tmiem u tista' tibqa' sejjer. Il-barkit Alla interminabbli li tikkonfermah l-Iskrittura stess. Salm 40:5 jgħidilna ħafna ossijiet Alla tiegħi huma l-meravilli li inti għamiltu ħsibijiet lejna m'hemm ħadd li jkompara miegħek. Nixtieq niddikjara u nitkellem dwarhom iżda huma numerużi wisq qal. Numerużi wisq biex nirrakkontom. Numerużi wisq. Imma kemm uħobb nirrakkontom jien nifsi. U ma' ħadd ieħor u magħkom għax dik ħajjitna. Dawn huma il-barkiet, dawn huma mogħti għalilna fl-għaqda tagħna ma' Kristu. Fl-għaqda tagħna ma' Kristu għal jaħfrilna.
minħabba Kristu Alla jilqana jatina merħba fiħdanu. Wallu tajjeb għalina li ningaġġaw f'dal argument qaddis nsejħulu hekk. Ma nfusna ħalli nqanqlu qlubna sabiex ifaħruh. U l-aqwa foħrija ċertament tingħata minn qalb ikkonsagrat għalih, qalb li ammotija għalih, kommessa għalih. Irrid nispira ruħi minn dan ir-raj ta' Betlem illi mix-xejn seta' jikteb das-salm illi qed jifrixilna r-rikkezzi tiegħu u qed jgħidu r-rikkezzi ċevejthom minn Alla. X'ħajja Sinjura vera, x'ħajja Sinjura. Fuq dal-isfond allura nista' nirraġunaw li Alla għandu jkun magnifikat mhux biss minn innifsi. Jiena dak is-sempliċi piccolo. Imma rrid orkestra sħiħa. Orkestra sħiħa illi il-koll flimkien ħanidu hekk l-univers kollu u David hekk jagħmel. Birku l-sit intom l-anġli tiegħu setanin fil-qawwa. Birku l-sit intom l-eżerċti tiegħu probabbilment qed jgħid għall-kwiekeb li hemm biljuni fuq biljuni fuq biljuni ta' kwiekeb l-univers kollu. Birku l-sit intom xogħlijiet kollha tiegħu, il-widien u l-muntanji u l-oċeani u xmajjar u kollox. Vera? Birku l-sit intom xogħlijiet kollha tiegħu fil-postijiet kollha tad-dominji tiegħu. Birek u ruħ tiegħi l-sit. Niftakar, meta kont għadni forsi kelli 14 sena, u konna marru l-oratorju. U li l-ħabib tiegħi darba ġiet l-idea famuża. Għatlu no, għatlu min jaf kieku. Għara x'futur kollna ninaqdu mal-kor tal-oratorju. Għalli idea tajba. U morna kellimna l-Dum Mikiel, għalli najja u lawek. U tellana fuq il-palk, weħedna, fuq il-palk kellu pjanu wara l-palk. U jekk niftakar sewwa, għallinna xi ħaġa ħandoq ilkom l-numati u intom kantaw. Għad tifhem. Minix ċert kantajniex kollu l-numati. Għalex probabbilment għallinna jiqfu u nista' nassigurakom fil-kor qatt ma tħanna. Però l-ġurnata qiegħed f'kor aħjar. L-ġurnata qiegħed f'kor aqwa. Il-kor universali illi Alla qiegħed jifforma il-Knisja tiegħu, l-emejjel tal-ħolqien tiegħu illi l-koll flimkien kapaċi inkantawlu lil Alla, infaħruh. U meta nfaħruh lil Alla, tafu x'jiġri meta hemm dik lanja ġdida fuq fommok il-ġurnata kollha, taf x'jiġri? Li toqgħod attent biex l-Alla tonorah anke bl-imġiba tiegħek u bl-ħsibijiet tiegħek. Dan huwa id-dinja l-modja qudiemna, modja ta' opportunità sabiħa li Alla feċna sabna u minn nies bla futur tagħna ħajja eterna, minn nies maħmuġa nattafna, minn nies li ma konniex il-poplu tiegħu issa jiddikjarana il-poplu tiegħu. Ejja nkunu ħinja l-aħwa, nkunu ħinja u nimxu brasna mulli għal fuq u ngħidu ħalleluja issa u tul l-eternità. Amen.